Ġiet imnedija l-politika nazzjonali dwar l-alkohol f'dokument b'viżjoni ta' 5 snin biex jiġu riflessi l-isfidi u l-azzjonijiet neċessarji. It-tnedija saret mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal, plan ewlieni u li jiġu minimizzati l-effetti ħżiena fuq is-saħħa u l-inġiba individwali marbutin mal-konsum tal-alkohol. Dan fil-waqt li hi maħsuba wkoll biex issaħħaħ il-benesseri ta' persuni li jaqgħu fil-vizzju u l-familji tagħhom b'kampanji favur il-prevenzjoni. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon qal l-istatistika nazzjonali turi eżatt x'inhuma r-realtajiet f'pajjiżna fejn jidħol konsum tal-alkohol. Minnaħa tiegħu iċ-Chairperson tan-National Addictions Advisory Board, il-Professur Richard Muscat, ukoll qal l-istatistika turi li l-konsum tal-alkohol jibda minn ta' żgħira u għaldaqstant irid ikun hemm regoli ċari dwar ir-reklamar ta' alkohol fuq pjattaformi fejn hemm minuri u adolescenti. Il-Professur Anton Grek ta' spjega ta' dan. Hija policy ambizjuża, hija policy li għandha diversi azzjonijiet, hija policy li tirrikjedi anke aspett interministeriali, imissa il-policy lesta nħarsu quddiem li nibdew natwaw. Din il-politika għandha lan li tnaqqas dawk l-ambjenti li ħafna drabi jkunu l-aktar esposti għax-xorb u anke sustanzi illiċiti oħrajn, filwaqt li jiġu provduti interventi għal dawk il-persuni li jiżviluppaw alcohol use disorder. It-tielet set azzjonijiet jipproponi l-bżonn li jkun hemm sistema rigoruża li tiġbor l-informazzjoni kollha b'rabta mal-użu tal-alkohol f'Malta, filwaqt li hemm proposta li jitwaqqaf monitoring body. Dan huwa approach li diġà rnexxa għax rajna fl-istatistika li fis-sigaretti dis-sistema ħadmet u nippruvaw l-istess ħaġa nagħmluha għall-alkohol. Għaliex int meta tnaqqas il-konsum b'mod totali awtomatikament qed tnaqqas ukoll l-użu tiegħu b'mod problematiku.